F'Malta u fid-dinja jiżdied il-fenomenu tal-vjolenza domestika mill-ulied fuq il-ġenituri tagħhom. Dan ħareġ f'konferenza bit-tema Focus on Child to Parent Violence li ġiet organizzata bħala part mis-16 il-jum tal-kampanja bit-tema Il-vjolenza domestika hija affari ta' kulħadd. Ċifri li kiseb One News juru li fl-ewwel sitt xhur ta' din is-sena, il-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali l-FSWS irreġistrat 15 il-każ ta' vjolenza domestika mill-ulied fuq il-ġenituri tagħhom. Dwar dan fil-konferenza li attività annwali tal-FSWS tkellmet is-Segretarju Parlamentari għar-Riformi u l-Ugwaljanza Rebecca Buttigieg li nutat kif ir-riċerka dwar dan għadha fi stadju bikri. Il-vjolenza mit-tfal għal-ġenituri huwa fenomenu li qed jiżdied mhux biss f'pajjiżna iżda anke madwar id-dinja kollha. Minkejja dan xorta r-riċerka għadha fi stadju bikri imma mill-istatistika li hemm qed naraw li 40% ta' dawn il-każijiet mhux qed jiġu rrappurtati. Aħna bħala Kummissjoni kontra l-vjolenza domestika u l-vjolenza bbażi tal-ġeneru qed insaħħu il-kampanji ta' għarfien tagħna f'dan ir-rigward sabiex nilħqu l-ġenerazzjonijiet iż-żgħar biex nagħlmuhom li l-ebda tip ta' vjolenza mhija aċċettabbli f'kull relazzjoni li tkun fiha. Fil-preżenza ta' bosta ħaddiema u professjonisti li ta' kuljum jaħdmu ma' vittmi jew aggressuri, intqal li l-FSWS qed tinvesti bisħieħ sabiex issaħħaħ is-servizzi tagħha kontra din il-pjaga fis-soċjetà. Fil-fatt il-Fondazzjoni għandha total ta' 52 ħaddiem li jaħdmu fil-qasam tal-vjolenza domestika. Ċifri oħra juru li fl-ewwel sitt xhur ta' din is-sena 1535 persuna għamlu kuntatt mad Domestic Violence Unit fi ħdan il-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali. Din it-taqsima hija l-post fejn isir l-ewwel kuntatt minn persuna li tkun tixtieq l-għajnuna brabta ma' vjolenza domestika. Wara li jsir assessjar skont il-gravità tal-każ tiġi assenjata persuna professjonista sabiex tkompli s-segwi u tassisti lill-vittma. Min-naħa l-oħra minn Jannar sa Ġunju ta' din is-sena, l-FSWS ħadmet ma' 95 aggressur li fittxew l-għajnuna biex ibidlu l-imġieba vjolenti tagħhom. Mix-xahar li għadda dan is-servizz beda jingħata wkoll mill-faċilità korrettiva ta' Kordin. Dawk li jsofru minn vjolenza domestika u jkollhom jitilqu minn darhom u ma jkollhomx post alternattiv fejn joqogħdu jistgħu jsibu kenn fix-shelter ta' emerġenza tal-FSWS Qabex. Sa Ġunju ta' din is-sena dan il-post laqa' 56 vittma. Fil-konferenza tal-ġimgħa filgħodu kien hemm preżenti wkoll Mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Bela li tkellmet dwar l-importanza tal-edukazzjoni fuq dan is-suġġett. Nemmen il-ġlida kontra l-vjolenza domestika ma tridx biss issir matul dawn is-16 jum ta' attiviżmu, iżda trid issir matul is-sena kollha, kuljum, kulħadd jista' jagħti kontribut biex il-vjolenza domestika titnaqqas. Nemmen ħafna fir-riċerka kif diġà spjegajt li kommettejt riċerka apposta biex naraw x'qed iwassal il-persuna l-aggressur biex tkun vjolenti fuq il-persuna li tħobb u li suppost tħobba lura, però nemmen ukoll illi rridu nedukaw l-tfal tagħna minn età żgħira. Il-Ministru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon spjega li hemm bżonn ta' aktar ħidma holistika bell-Istat, il-qrati u l-awtoritajiet kollha li jipprovdu protezzjoni lil vittmi tal-vjolenza domestika. Il-konferenza ġiet indirizzata wkoll mill-Kap Eżekuttiv tal-FSWS Alfred Grixti u mill-Kummissarju dwar il-vjolenza bbażi tal-ġeneru u l-vjolenza domestika Audrey Friġġieri.